fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Il-bieħ iċċelebrajna l-eżaltazzjoni tas-salib. Kristu rebbieħ fuq il-mewt, fuq id-nur. U llum naraw il-Verġi mqazza msejħa Marija tad-Duluri għaliex kienet bil-wifqa taħt is-salib u hemmhekk saret omla. Allura dan ifisser li Marija kienet parteċipi mar-redenzjoni tagħna. Għalhekk niċċelebraw kif ixtaq din il-qoddisa billi narfu l-nuqqasijiet tagħna, speċjalment meta quddiem is-salib u tbatija forsi tħawwadna. Alla jaħfer għax ħobb. Nitolbuh maħfra taħtijitna u ngħidu nistqal Alla li jista' kollox. Tiegħi bl-akbar tiegħek. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġi. Ħuti biex titolbu għalija l-mulej. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Il-qoddisa din nofruha għal Ġemma, Ġowċini, Vincenza, Antonia Baldacchino. Nitolbu. U Alla, meta ibnek intrefa fuq is-salib, intrid li l-om tieqaf ħdejh u tbati miegħu. Għati l-Knisja tiegħek li tissieħab mal-Verġi Marija fil-passjoni ta' Kristu biex flimkien magħha tieħu semm ukoll fil-qawmien tal-istess Ibnek Ġesu li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ittra lil-Lut. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki b'leħen għoli u bidmuh lil dak li seta' jsalvah mill-mewt u kien mismuh minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Għad li kien iben tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza u billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali, fit-tjiba tiegħek mulej salvani, fit-tjiba tiegħek mulej salvani, fik mulej jien nistken, ma jkolli qatt għax nirex, fil-ġustizzja tiegħek salvani, għatini widen u fittex eħlisni, fit-tjiba tiegħek mulej salvani, kun blata tal-ken għalija, fortizza qawwija tas-salvazzjoni, inti l-blata u l-fortizza tiegħi f'ġieħ ismek mexxini u wassalni fit-tjieba tiegħek mulej salvani. Oħroġni mix-xibka li ħbew għalija għax inti l-qawwa tiegħi f'idejk innerħi ruħi inti ħlisni mulej Alla tas-sewwa fit-tjieba tiegħek mulej salvani. Imma jien fik nittama mulej jien ngħidlek Alla tiegħi int f'idejk hi xortija eħlisni minejt l-edewwa, minejt dawk li jeħduha kontrija, fit-tjieba tiegħek mulej salvani. Kemm hu kbir il-ġid tiegħek mulej li inti rfajt għal min jibża minnek, li int ħejjejt għal min jafda fik quddiem il-bnedmin kollha, fit-tjieba tiegħek mulej salvani. Umu bil-wifqa. Alleluja. Ħinja il-Verġi Mqazza Marija għastħaqilha l-glorja tal-martirju li bla ma mietet ġarbet ħdejn is-salib tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan.
kien hemm wifqa ħdejn is-salib ta' Ġesu, ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu li kien iħobb wieqef ħdejja, qal lill-ommu: Mara, hawn hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu: hawn hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. Il-kelma tal-mulej. Kolom twellet it-tarbija tagħha fid-tbatija. Imma mbagħad mat-twelid hemm il-ferħ li ġiet kreatura oħra fostna. Hekk ġara Marija għaliex propju taħt is-salib dik it-tbatija spiritwali, psikoloġika, soċjali, barra fiżika, hemmhekk Marija saret omna għax Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu u fil-persuna ta' Ġwanni hemm l-umanità kollha qallu hawn hi ommok. Marija qalet ukoll hawn jien f'Nażaret meta qalet hawn jien il-qaddejja tal-mulej ikun minni skont kentek. U Marija dik l-iva tagħha, dik hawn jien tagħha ta' Nażaret għamlitha matul ħajjitha kollha, speċjalment meta kienet taħt is-salib. U San Ġwanni semmi li kienet bil-wifqa. Ħafna drabi aħna għandna statwi tal-Madonna tad-Diluri bil-qejda. Tajba wkoll, imma dik li tkun bil-wifqa taħt is-salib tfisser hawn jien, irrid inkun hawn bir-rieda tajba tagħha. Dik tfisser bil-wifqa, kif inqumu bil-wifqa waqt il-Vanġelu u suppost anke waqt il-konsagrazzjoni, għaliex hemm qiegħed tiġi xi ħaġa importanti. Fl-Ewkaristija fil-Qoddisa dak il-ħobs u l-inbit isiru il-ġisew u d-dem ta' Kristu. Marija bil-wifqa taħt is-salib saret omna. Kif Ġwanni wkoll jgħidil San Ġwanni wkoll illi kien wieqaf ħdejja bil-wifqa. U allura hawnhekk naraw ukoll Marija bħala qaddejja bħala Alla saret omna għaliex hija wkoll ħadet sem fir-redenzjoni tagħna. Għax Ġesu fdina bil-mewt tiegħu fuq is-salib. Imma bil-mewt tiegħu kien hemm ukoll Marija tbati miegħu, tissieħed miegħu f'dik l-opra ta' mħabba kbira li Kristu kien qed jagħti ħajtu għas-salvazzjoni tal-umanità. Marija kienet preżenti. U kif kienet preżenti taħt is-salib, għadha sal-lum preżenti fil-ħajja tagħna bħala Knisja. Id-divozzjoni tagħna lejn il-Madonna din tfakkarna illi kif hi kienet qrib Kristu fil-momenti partikolari tal-ħajja ta' Ġesu, fil-konċipiment tiegħu u wkoll fil-mewt tiegħu, allura minn hemmhekk ukoll imbagħad għaddiet għall-glorja tal-qawmien. Kif jiġri kull twelid li jsir. Allura anki aħna rridu naraw u nikkonsidraw, nikkontemplaw li Marija hija wifqa ħdejna biex tenna għax hi omna. L-om tagħmel kollox għall-ulida u Marija l-istess tagħmel kollox għalina u lida. Għalhekk id-devozzjoni tagħna lejn Marija trid twassalna għad-dawl tal-qawmien ta' Kristu. Għaliex ma nistgħux nifqu fit-tbatija biss, ma nistgħux nifqu fuq il-mewt ta' Ġesu fuq is-salib, imma rridu naraw ukoll id-dawl tal-qawmien għax hemmhekk isaret ir-redenzjoni tagħna bil-misteru tal-għid ta' Ġesu. U allura nistgħu ngħidu wkoll bil-partiċipazzjoni ta' Marija aħna ħadna il-frott tar-redenzjoni.
għat-talb ta' Marija li ssibet fil-passjoni ta' bina Ġesu. Nitolbu lill-Alla l-Missier jatina qalb kapaċi taqsam it-tbatija ta' min qiegħed jibati. Nitolbu sabiex il-Knisja bħal Marija tkun hom ta' fidi u ta' mħabba għal bnedmin kollha. Nitolbu sabiex is-soċjetà ċivili tkun attenta għat-tbatija waqt liġijiet tal-persuni b'diżabilità, tal-ħabsin, tad-drogati, tal-immigranti u ta' dak kollha li huma fil-bżonn. Nitolbu sabiex minnu imnikket minħabba l-mewt ta' xi ħadd għażiż iġarrab l-imħabba tiegħek u l-faraġ tat-tama fil-qawmien mill-imwiet. Nitolbu sabiex aħna l-koll li qed nieħdu sehem f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija nitalmu minn Marija nagħmlu dejjem ir-rieda tiegħek f'ħajjitna. Nitolbu sabiex quddiem is-salib jew is-salib tal-ħajja naħsbu fuq Marija kif quddiem it-tbatija tas-salib ma warbitx imma qagħdet hemmhekk biex aħna wkoll is-salib tagħna inħobbuh, naqduh u nġorruh bl-imħabba. Nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Preghiamo perché la sofferenza di Maria sotto la croce di suo figlio Gesù sia per noi momento di incoraggiamento perché possiamo abbracciare la propria croce ogni giorno con amore e con dedicazione. Preghiamo. Nitolbu. Ir-resqu wkoll it-tal personali tagħna. Ilqamu lej dawn it-talbiet tagħna watila li nsiblu flimkien ma' Marija fid-tbatijiet ta' Kristu biex ikollna sehem miegħu fil-glorja tal-qawmien u li jgħix wissaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħoljen kollu għax fit-tjubita jtajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-artu xogħol bniedem li minnu jisrajna il-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħoljen kollu għax fit-tjubita jtajtna dan l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol bniedem li minnu jisrajna ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għat-tifħir ta' ismek u Alla ħanin, il-għat-talpu l-offerta li qegħdin nagħmlulek b'ġeħ il-Verġi mqazza Marija wifqa taħt is-salib biex x'inkienet ħdejk fil-ħniena kbira tiegħek tajtilna bħala l-aktar twajba tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżukkar lill-mulej Alla tagħna. Il-mulej magħkom. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u daġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodulek ħaj. Aħna nbirkuk u nfaħruk bi Kristu ibnek il-waħdini fit-tifkira ta' Verġna Marija tad-Diluri
bħala għaddejja umli laqet il-kelma tiegħek u żieta f'qalba. Faqda tal-għaġeb mal-misteru tal-fidwa bil-wifqa taħt is-salib baqgħet tisar fit-talb mal-apostli huma u jistennew il-miġġa tal-Ispirtu Santu u issa tiddi qudiemna fil-mixi tagħna bħala sinjal ta' faraġ ta' tama li ma titqarraqx. Għal dan l-emil ta' tjiba tiegħek faqda mal-anġu l-qaddisin bleħen wieħed intennu l-innu ta' glorja u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smawet u l-arti mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawet, mbirek minn ġej fissem il-mulej. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ jibati ħal ħobs, rat il-ħaj, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara rikla ħal-kalċi reġerat il-ħaj tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru il-mettijek mulej. Għalek aħna unamlu dam tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċa tal-salvazzjoni. U rodulek ħaj, għax oġbok til-għana għawn u dimek biex naduk. Mitċa kontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisewijiet li jimna nieħdu sem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taf li mħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu Qaddis kollu tiegħek. Ftakar ħutna Ġemma, Ġewċini, Vincenza, Antonja, Bardakinu u ħutna li joġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Ftakar ukoll fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dar tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew brida tajba, narfu li Alla huwa missierna, wa xi ħobna tagħna l-Knisja bħala omna biex nimxu warajh, imma speċjalment qegħdinna ommu taħt is-salib biex magħha nintrabtu mas-salib tagħna li jġibilna s-salvazzjoni. U għalhekk nitolbu u ngħidu missierna li inti bismawet jitqaddes tiġi salnat ikun li trid int kif is-sama jda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fid-ġejb iżda l-iżda mill-denni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba l-paċi biżminna biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kol inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw elena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek
inħallilkom islem natikom islem tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi ta' Knisja tiegħek. Għati jaslem u laqda li jintrit fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu b'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf talla li tneħħi d-nubet ta' dinja. Ħarruf talla li tneħħi d-dinja. Ħarruf talla li tneħħi d-nubet. Danu Ġesu, danu l-ħaruf talla li jneħħi d-nubet ta' dinja. ħejn aħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem.
nadorawk u Ġesu u nberkuk, nitolbu. Issa li tqarbilna mulej bis-sagrament tal-fidwa ta' dejjem, fiċ-ċokon nitolbuk biex aħna u niftakru fin-niket tal-Verġi Mqadsa Marija tad-Doluri, intemmu fina għal-ġid tal-Knisja dak li jonqos mid-tbattijiet ta' Kristu li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Qabel il-barka tal-aħħar, ngħidu talba l-Madonna biex taqgħadna iktar ma' Ġesu, kif hi kienet mgħuda ma' bina sa taħt is-salib biex tbati miegħu u tirrenja miegħu għax fir-sebħ tal-qawmien anke Marija kienet preżenti. Jalla id-devozzjoni tagħna lejn Marija twassalna dejjem faqda sħiħa ma' Ġesu. Għalhekk ngħidu: Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirki inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlob għalina met imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-għodwa tajba lil kulħadd.